F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tajba minn uftitor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser il-laqakom ma' Zach Holland. Zach Holland sportiv jiprattika l-sports ta' surfing. Fil-fatt Zach jemmen li kull individwu b'dedikazzjoni u b'determinazzjoni jista' jeċċella u jitgħallem kull teknika tal-isport. Ma' Zach sejrin nitkellmu ħafna dwar is-surfing li huwa l-isport tiegħu, sport li għalkemm jien m'iniex familjari miegħu jintrigani ħafna. Ħaniltaqgħu ma' Zach minn hawn u ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime time. Et jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total is a great choice. Is-sera tajba u nilqakom għal prime time, grazzi tal-li għaziltu li tibdew is-sera ta'kom. Miegħi nispera li gawdejtu ġurnata mill-laqwa u jekk il-ġurnata ma kienx daqshekk tajba, tinkwitawx għalmenu waslet biex tispiċċa u ħatalquha bit-tajjeb għax ħatalqu is-serata, ħatalqu l-ġurnata magħna hawnhekk ta' prime time. Il-mistieden tiegħi tal-lejla jekk tkunu għajntu fieha u probabbli rajtu hemmhekk ma' Lucy. Nilqa' miegħi lil Zach Holland. Kif Zach? Grazzi tal-li ċettajt il-sadina, isma biex introduċejtek u biex semmejt l-Lucy. Għat naqra attenti jena, għax kiku għet taraw jirkeb l-Lucy. Kienet tinstema naqra. Tintlaqat ħazina. ħazina. Zek, fil-fat Lucy hija l-board tijak, ux vera, surfing board tijak. Zek, ħanna ħodlok fil-dettalji biex nkun nista' nirreġistrak. Nsemmu kun jom? Zachary Holland. Zachary Holland. Data ta' twelit? 27 January 1995. 1995. Iġveri għannar li għadda kella birthday. Ħadim ta' tajje para kalkolazzjoni. Fejn inti mwiled, Zek? Pieta, bħal kulħadd, ma Birkirkara. Birkirkara, residenti? Birkirkara, professjoni? Barbier. Zek, inti wieħed minn dawk li meta kont tfal kontajt jien irrid insir barbier. Naqqa xejn. Le? Ġejna ħatta naqabet tul u għadġit kompletament hekk dawra tont. Sirt barbier ta' 23 sena. Tard kont għamil sena ngħix l-Ingilterra u mbagħad applikajt u sirt ħajjat hemm. Ġejt lura qed inżomm il-professjoni u għad ħanaqbad professjoni oħra. Zek, inti xellugi. Ejja. Għal-barbier li tkun xellugi hija naqra aktar komplikata l-ħajja. Għax mhix komuni tkun xellugi. So, iktar u iktar jekk ħad fil-traħħa ġiba eżempju għatta numri ta' nies ġo kamra aktar minn tix ħassib xellugi u meta kont qed nitgħallem l-ironija li mqas kien dejjem jaqali fuq xahar in-nies u vera titqgħod tiskuża ruħek tara kif tkun isek letteralment stramba l-ħaġa tikteb li. U l-għodda għal min ikun juża l-lemin u għal min juża x-xellug tal-barbiera huwa differenti. Il-magni le hemm eżempju meta mbagħad tidħol eżempju fid-dettall bħal imqass u kollox peress ikun iktar personalizzat. Ikollok dik il-ħaġa li tkun tridu għalik, ikun ċertu tul u ċertu toqol u kollox, tifhem. Isma' kurzita Zek, imqass tiegħek personali. Le, u s-selfu li xi ħadd jekk jiġi. Laqqas il-petna, laqqas. U li inti għallimtni xi ħaġa dwar it-teknika tal-barbier. Jien kont naħseb il meta tmurant il-barbier, issili naqa' ma' murant barbier jien għax. Mera meta tmurant il-barbier jqgħod jippetnalek xarek, kont naħseb biex nara jekk l-istil jixraqlekx, però fir-realtà mhux għalhekk. Eżatt. Le, ġeneralment inti tkun qed tippetna just one tara dendraf ikun hawn kollu eżempju anke moles biex tara ma tweġġawx hawn minn għandu anke scalp sensittiva u hekk immens, so kun hawn ħafna affarijiet li isek it's a consultation at the end of the day, tifhem mara tmur tisboħ xara jaqtawlek biċċa u jagħmlulek test speċjal kolur jekk ma tagħmellux sara. Raġel naqa l-istess. Issa qed tanalizza ġifieri meta tibda. Hemm ċertu professjonalità u suppost wara x-xogħol. Zek, jekk nitkellmu fuq is-surfing, kemm ilek tipprattikah? Issa għalaq sentej, minn hawn ftit ora nagħlaq sentej, so. U inti letteralment bdejt tipprattikah fl-eqel tax-xitwa. Eżatt. Ja ma l-ewwel darba li tħall fl-ilma konna tħanna fi frar u niftakar konna nżilna b'wetsuit u kollox imma toħroġ minn hemm għandek saqajk u dejk vjola like daqs kemm kien bart. U minn tant sports għalfejn is-surfing hekk kif intrigak? Dħalt waħda fuq Facebook konna fl-kien skola, kont batlu messaġġ u għamilt tisek tittikri,
tajdlu li nieżel u kollox u aħna badna krejna wetsuit u board u għadna ħan iprovaw, ġifieri isek anka daw minn aspett ta' sports ieħor noħu isek ma tkunx taf kemm jogħġbok jekk ħajoqgħod jgħallmulek xi ħadd, so tittara fil-bidu tittaqla naqra fuq wiċċek u tgħaddi minn ċertu affarijiet biex tara kemm int lest tkun persistenti f'dak l-aspett jekk vera tridix. Jien vera intrigan il-fatt ta' kemm ħdimt bliebes biex irnexxelek tqum bil-wieqfa l-ewwel darba fuq is-surfboard. Jidher li huwa sport pratikament mill-mod kif min japprattika tant ikun għaġli li huwa sport faċli, però fir-realtà. Tifhem ħafna element fej li ġib ma' żmien, infatti ħafna mill-barranin li jisserfjaw ukoll jaħdmu fuq il-baħar, għax inti jiddependi wkoll il-mewġa x'inhi tagħmel. So dik hija ħaġa li tittoqgħod tidra anke it-temp ivarja jekk mhix wara mal-tempata jew qabel kif ħajkun il-kurrent u hekk, so bejn dak iż-żmien u sakemm ma l-ewwel darba l-qomt bil-wieqfa isu għaddew 3 xhur isek tmur 3 darbit fil-ġimgħa u dejjem xemx jew xita tidħol fil-ilma, tifhem. Bdejt semmi li dawn l-affarijiet dwar il-mowġ li jaffettwek ikun xadda l-maltemp, eċetera. Dawn l-affarijiet kont tafhom qabel ma bdejt tipprattika surfing jew la darba. Laqqas x'kien idea jkoll tibda tarahom tibda tara eżempju d-nies jaqtfu mbagħad jiġu tifhem you pop up u tirkeb mewġa ma mbagħad once li jitlu l-elementi anke tirrealizza darba minnhom biżna f'Diċembru kien 9. Il-baħar kien 9 u kelli l-wetsuit irqiegħa u nofsija tagħmel. Għax ovvjament il-kass ħambat ma jirnexxilek. Tinġazza ruħek u tibqa' eżempju fix-xitwa tkun iktar diffiċli għax taj iktar malajr u tifhem ma' żmien, mal-prattika. Interessanti kif irnexxilek tispjega li surfing. Meta rnexxilek taqsmu f'porzjonijiet meta kont semmejtli li 70% huwa li tifhem il-baħar. Eżatt, dik kien għalli l-ħabib tiegħi vera lek toqgħod inkollu sek tiċċajta fil-baħar u kollox u hekk darba minnhom hekk għal li surfing tirrealizza li għandek 70% minnu fejn tkun qiegħed, it's the timing u x'inhu jiġri madwarek, għandek 20% again, it's how you execute u just 10% style, għax int ħafna mill-ħin just tkun qed tirkeb mewġa u tinterpreta x'inhi tagħmel ġifieri laqas tagħmel ċertu affarijiet tiegħek fuq mewġ iżgħarija, jkunu iktar konsistenti, kollok ċertu iktar knowledge fuq teorija kif taħdem il-mewġa ma. Zek, iktar kien semmejna li surfboard tajta isem Lucy, hija prattika tagħkom is-surfers li kulħadd tagħha isem. U l-board trid tipprepara b'xi mod qabel ma tmur tirkeb il-mewġa. Jien wieħed eżempju li nużaw ix-xema biex titfa' x-xema fuq il-board biex teħel iktar anke tħammal ilma isek mal-ewwel kad tkun fuq żaqek u kollox ma toqgħodx tiżroq ma taħrabx minn taħtek. Kollok il-leash biex tintrabat anke jekk taħrab minn taħtek ma tolqot il-ħadd u bażikament anke fins u hekk iddependi l-ġurnata. Kollok il-fins ta' taħt li jkunu ġeneralment bit-tlieta u jiddependi l-mewġa taqla waħda jew. Ġifieri is-surfboard kull darba li tintrikeb trid tiksija bix-xema? Jien hija. Jiena isek ġeneralment anke Malta fis-sajf ikollok darba kull 3 ġimgħat. So, di tajjeb li terġa' tgħaddiha u kollox għax ma' żmien ma' temp tkun għadha fil-kamra naqrahom duża eżempju jew xi ħaġa hekk tifhem so tkun hemm fatturi oħra. U jiddependi jekk mhix sajf jew xitwa. Il-weks it-temperatura tvarja wkoll. Zek, fil-fatt iktar kmieni bdejna naraw filmat ta' waħda mill-ikbar mewġiet li qatt tintrikbu. Dak kien ftit tal-ġimgħat ilu, dak il-Portugal. Il-Portugal, dak surfer Ġermaniż li dal-aħħar ġiet irrekordjata it was 115 feet u kien wieħed ġifieri qegħdin ngħidu kważi 35 metru bejn wieħed u ieħor. L-aħħar darba konna din il-mosta u għadna nikkalkulaw il-filati mill-ġemp tiġi kważi sal-kurva tad-domna, tad-dom. Il-mewġa kienet. Il-mewġa. Meta tkun qed tirkeb mewġa biex ikollok suċċess, fiex trid taħseb moħħok, fiex irid ikun? Stramba tittafdam hemm ħafna derża isu aspett sħiħ ta' trust għax inti jekk ħad ikkommittja titaqbalha. It's one of these things, tkun miexi anke eżempju għajtu fiha fix-xitwa ġieli tarahom tajt ma fihomx xi ċertu forza, ma jekk tikkommittja minn hemm barra, aħna ġieli noħorġu sat-torri, tikkommittja minn hemm barra u ma jirnexxilekx, ħaddaħlek sar-ramel u dak il-kurrent kollu biex taqbes nerġgħu nimxu d-dawra mal-blat, taqbes mill-blat, xeba ħeżilek imma li tibda tikkervja, bażikament hawnhekk tittażel jekk ma tqumx bil-wifqa jew inkella ħadd tinstabat. Eżatt. So, titkun taf li dik is-sekonda dawk iż-żewġ sekondi huwa s-sigritt ta' kollox. Kruċjali immens fil-verità. Anka how you lean anything, taf tkun qed tirkeb għaddej b'ċertu speed
forsi 20-30, which isn't even a lot, ma titfa' ċertu pis fuq wara jaf tippinċjaħħa u jieħdok il-korrent tal-ilma u tinqeleb, ġifieri hemm ċertu element li ma taħseb xejn, l-instint jieħdok. Zek, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla u iktar grazzi tal-li tajtni iktar informazzjoni dwar dan l-isport li letteralment ma kontx familjari miegħu, però kien jintrigani ħafna. Irnexxielek tħabbar li l-arfin tiegħi dwar is-surfing. Grazzi. U serata tajba għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Ħanibatuk minn hawnhekk bi ftit tomit tajbin, grazzi għal yogiti. Tista' tippreparhom fil-verżjoni klassika bil-misħun jew inkella tista' tagħżel ukoll il-verżjoni iktar sajfija, iktar friska li pratikament huma verżjonijiet kisħin tal-yogiti billi żidilhom magħhom ingredienti naturali, kif ukoll grazzi għal Red Elmar għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Red Elmar li jekk tikkombinhom mal-ingredienti favoriti tiegħek żgur li jirnexxielek tikkrea dik it-toma perfetta. Grazzi ħafna Zek u l-kumplament tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi ħanejdilkom biex tiqfu hemmhekk għax ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, però qabel immorru għal riklami nixtieq infakkarkom jew inkella nixtieq niżvelalkom li l-ġimgħa d-dieħla ħanniedu kompetizzjoni ġdida. Kompetizzjoni flimkien ma' Sopop Friski Ommi Ma. Ma tantx nista' nagħtikom informazzjoni għax nixtieq nżommuha kemm xejn segreta sal-ġimgħa d-dieħla x'ħad it-tema, però biex ngħidilkom naqra ħiel biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni għandkom bżonn il-kreattività u għandkom bżonn ukoll kamera ta' ritratti, ġifieri pratikament il-mobile tagħkom. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, prime time ħajkompli dal-waqt iqgħu hemmhekk. Pain. What starts slowly can build into something more and make it more difficult to focus or move. When mild pain relief tablets just aren't enough, try Solpadeine Soluble, which contains a triple active formula of codeine, paracetamol and caffeine. Because it's soluble, it gets to work 2 times faster than standard paracetamol. Solpadeine is a medical product indicated for the treatment of acute and moderate pain which is not relieved by other analgesics such as paracetamol or ibuprofen alone. Contains codeine, can cause addiction. Used for 3 days only. Always read the leaflet. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Esprit, level 1 at the point. Visit Orienta's end of summer massive mega sale into Ali and Gozo between the 21st October and 11th November. Excellent discounts on kitchens, bedrooms, sofas, living and dining furniture, textiles, giftware and much more. Open all day, during weekends too. Fl-aħħar, it-temp beda jaqleb u jibda l-istaġun tas-soppa. Is-soppa friska Ommi Ma dal-waqt terġa' tibda ssiba fil-ħwienet ewlenin. Soup's so good, everybody wants some. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tippruvom. Made with love. Total Tools. Super on quality, super on price. Total Tool Chest b'97 biċċa għodda għal prezz ta' €270. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time, wasal il-ħin biex nagħmlu kollegament mat-tabiba ta' Prime Time, wasal il-ħin biex ninaqdu mat-tabiba Kristin Buħaġar.
Merħba, jiena Kristin Buħaġar, tabiba u direttriċi fis St. Thomas Hospital. Illum nixtieq inkellimkom dwar kundizzjoni li taffettwa ħafna nisa u hija komuni ħafna, il-PCOS. Din hija kundizzjoni fejn l-ovaries jiżviluppaw ħafna ċesti. Dawn iċ-ċesti ikunu mimlijin bajt jew ova. Biex niftehmu, l-ova hija dik il-bajda li fl-aħħar tingħaqad mal-isperma waqt konċepiment ta' tqala. Pazjenti li jbatu minn PCOS, dawn l-ova ma jkunux jistgħu joħorġu minn ġol ovary. Għalhekk diffiċli biex issir fertilizzazzjoni u allura dawn in-nisa jista' jkollhom diffikultà jinqabdu tqal. Din il-kondizzjoni hija kemm xejn komuni u taffettwa madwar 3-10% tan-nisa kollha ta' età riproduttiva madwar id-dinja kollha. Il-PCOS huwa riżultat ta' żbilanċ ormonali u hija l-akbar kawża ta' infertilità fost in-nisa. L-aktar sintomi komuni huwa li jkollok ċiklu irregolari jew period irregolari. Jista' jieqaflek kompletament il-period jew li jdum ħafna jew li jkun qasir ħafna. Naraw ukoll bħalma jagħti x'jifhem l-isem PCOS, Polycystic Ovary Syndrome, numru kbir ta' ċesti fl-ovaries. Dawn naqbduhom b'ultrasound tal-ovaries. Żbilanċ ormonali jista' jwassal ukoll għal pil żejjed fil-wiċċ u l-ġisem, kif ukoll għal ponot żejda jew acne. Flimkien ma' dawn il-problemi insibu wkoll li ma' żmien jiżviluppaw problemi oħra iktar kroniċi bħal diabete, kolesterol għoli, mars tal-qalb u problemi tal-fwiet. Mhuwiex magħruf eżatta x'ikkawża dan l-iżbilanċ fl-ormoni u allura jwassal għal PCOS. Iżda nafu b'diversi modi kif tista' tiġi trattata din il-kondizzjoni. L-ewwel sintomi tal-PCOS normalment jibdew mal-ewwel period, imma jistgħu jiżviluppaw anki iktar tard. Nafu li s-sintomi jkunu iktar rar f'dawk in-nisa li jkollhom diġà piż żejjed. Għalhekk bħal ħafna mart kroniku ieħor importanti li d-dijanjosi u trattament jibda minn kmieni kemm jista' jkun. Tista' tibda tindirizza din il-kundizzjoni billi tagħmel xi tibdil fil-ħajja tiegħek, bħal tagħmel eżerċizzju biex tnaqqas il-piż u tiekol dieta bilanċjata. Lil minn hekk jeżistu trattamenti biex jikkontrollaw il-livelli ta' ormoni, kemm l-estrogens li huma ormoni tan-nisa kif ukoll l-androgens li huma ormoni maskili li nsibuhom anke fin-nisa. F'każ fejn il-mara ma tkunx tista' tinqabad tqila anki wara użu ta' mediċini indikati, jeżistu wkoll numru ta' proċeduri kirurġiċi li jistgħu jkomplu jgħinu fil-proċess ta' konċepiment. Fl-aħħar jidher li għalkemm il-PCOS toħloq ħafna sfidi mediċi, huwa ċar li jeżisti numru kbir ta' trattamenti, proċeduri u anki tibdil tal-istil tal-ħajja li jippermettu li l-persuna żżomm saħħitha taħt kontroll u tkompli tgawdi kwalità tal-ħajja tajba. Whether fried, baked or grilled, Fior di Vita bacon will turn simple recipes into unforgettable, mouth-watering experiences. Fior di Vita. If it's bacon, it's Fior di Vita. Qabel ma nħallikom il-lejla nfakkarkom biex tirreġistraw għall-logħba tagħna kontra 30 sekonda biex tkunu qegħdin fiċ-ċans li terbħu l-flus cash. Ibatu id-dettalji tagħkom fuq in-numru 50612100. Importanti li jkollkom il fuq minn 18-il sena biex tkunu eligibbli biex tilagħbu fil-logħba tagħna u la darba tirreġistra mbagħad trid tistenna li tirċievi it-telefonata minn għandna biex imbagħad ittini l-5 risposti tajbin. Qabel ma nħallikom il-lejla nixtieq infakkarkom li fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u minn bonnici.tv għandna kompetizzjoni għaddejja. Flimkien ma' Gino, illum tellajna domanda ħafifa ħafna li jekk tirrispondu tajjeb ħad tkunu qegħdin fiċ-ċans li tkunu intom ir-rebbieħa. Idħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi u minn bonnici.tv u dik ir-risposta li ttuni tista' toħroġkom rebbieħa. Ma fadalli xejn ngħidilkom ħlif grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla u l-lejl tajjeb. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Blocked Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total is a great choice. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist.
Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.